Mis-17 ta' Lulju pajjiżna beda jħabbat wiċċu ma' kriżi fil-provvista tal-elettriku. Minn dakinhar sas-Sibt kienu tal-inqas 15 l-ammont ta' persuni li mitu b'kawżi relatati ma' sħana. Kelliem għall-Ministeru tas-Saħħa konferma mal-Gazzetta Malta Today li mill-inqas 15-il persuna tilfu ħajjithom mis-17 ta' Lulju bil-kawża tkun jew dehydration, ċewwe nixfa qawwija, jew hyperthermia, jiġifieri li t-temperatura tal-ġisem tiżdied b'mod mhux normali. F'nofs dan ix-xahar li issa wasal biex jispiċċa pajjiżna kien qed iħabbat wiċċu ma' temperaturi għoljin, iżda mhux hekk biss, fl-istess waqt il-familji Maltin u Awċin spiċċaw isofru sigħat u jiem twal ta' tuħ fil-provvista tal-elettriku f'xi waqtiet tuħ fil-provvista tal-ilma wkoll. Dan fil-waqt li l-isptar Mater Dei spiċċa taħt pressjoni kbira detriment tal-pazjenti u l-ħaddiema. Ħadd s'issa ma refa' responsabbiltà jew tal-inqas ħass l-obbligu illi jagħmel apoloġija fil-konfront ta' dawk illi fl-aħħar 15 sofrow l-effetti ta' din il-kriżi. Bil-Partit Nazzjonalista jippreżenta mozzjoni ta' sfiduċja fil-Parlament fil-konfront tal-Ministru Miriam Dalli għaliex ma kienx kapaċi tindirizza b'mod xieraq in-nuqqasijiet illi ġew ikkawżati. Dwar din il-kriżi nazzjonali tkellmet ukoll l-Assoċjazzjoni tat-Tobba illi fi stqarrija insistiet illi l-Gvern għandu jbiddel ir-rotta u fejn jidħol il-qasam tas-saħħa jeħtieġ ferm aktar investiment. Mat-Tobba naqdet ukoll l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Public Health Medicine illi qed tappella b'saħħa għal pjanar fit-tul f'setturi essenzjali, fosthom fis-servizzi mediċi u s-servizzi fl-isptarijiet.